Guam hija ditta magħrufa għall-mazz kontra ċellulite. Huwa importanti li l-ġilda tiġi preparata sew qabel ma jintużaw dawn il-mazz billi jintuża scrub tajjeb u ta' kwalità għolja. Il-Guam seaweed scrubs huma magħmula minn melħ tal-baħar u żjut aromatiċi tal-lumi, nanieħ u rosemary. Dawn kollha jgħinu sabiex titneħħa l-ġilda ħarxa u fuq kollox jgħinu għar-riġenerazzjoni ta' ġilda u ċelloli ġodda. Faċli biex jintużaw. Applika fuq ġilda mxarba u massaġġa mal-ġisem kollu, apparti fuq il-wiċċ, u wara laħlaħ. Scrub idealment jintuża bħala preparazzjoni għal Guam Mud. Wara scrub il-Guam Muds jaħdmu aħjar u tara r-riżultati aktar malajr. Il-Guam joffru varjetà ta' scrubs fosthom scrubs bi granules ta' daqsijiet differenti, kif ukoll scrub gel seaweed, li hija spanġ li tħallilek ġilda aktar idratata u wieqfa. Guam, 30 sena esperjenza fit-trattamenti biex telimina ċellulite.